Din hija Eliza, għandha 4 snin. Tifla kuraġġuża, nebbixija tħobb ħafna lawm u maħbuba ferm ma' sħaba. Omma, Joanna, tajdilna kif Lena tagħha li tmur tom għal ixtejt li tħossa libera u m'għandix restrizzjonijiet. Għalkemm għandha diżabilità, il-barrieri, il-barriers nipprovaw nelbuhom jiena t-tifla tiegħi dejjem darrejta li għalkemm id-dinja forsi l-ħajja forsi tagħtek naqra xi ostakli, l-ostakli nistgħu nelbuhom. Joanna tirrakkonta li meta twildet Eliza tagħhom xokk, kif twildet 13 il-ġimgħa qabel u kienet tiżen inqas minn kilogramma. Omma qaltilna li binta ħabtet wiċċa ma' diversi sfidi, kif skoprew li kellha cerebral palsy, kundizzjoni li twaslek tagħmel movimenti riġidi. Konna nafu li ġifieri jista' jkun li ma tgħix, ma dija warrior. Il-warrior tagħna di hija l-miracle baby li ġieldet u llum il-ġurnata ngawduha. Bħal kwalunkwe Joanna kellha diversi ħsibijiet. Aħna il-bullying it-tfal ma jtwildux bih, imma xi kultant jiġi mugħallem u huwa messaġġ tajb li nagħtu li tfal għalkemm huma differenti għandna inħobbuhom u nirrispettawhom xorta. Minħabba n-natura tal-kundizzjoni din tikkawżala ebusija fil-muskoli b'mod speċjali f'saqajja. U waqt id-dinja fuqi. Il-reazzjoni tiegħi kienet li kbejt fuq li kbejt, ma għamilt xi 3 ijiem anke ma stajtx nirraġuna sew, ma stajtx niqisni, ma stajtx niblaħħa. Bħalissa, Eliza tinsab fuq lista ta' stennija għal operazzjoni fi sptar ta' tfal fl-Amerika. L-operazzjoni tisma' aktar minn 30,000 euro u mistennija tgħinha tgħix ħajja iżjed indipendenti. Bħalissa fejn ħallija nsiba jiena. Mhix indipendenti, rid ngħinha jiena. Jiena dik waħda mill-biżgħat dejjem kienet tiegħi jisma' jiena lamma nibqa' niġi nieqsa jiena se jiġri minnha t-tifla. Min ħajħu ħsiebha. Ma tkunx priġuniera ta' ġisimha, x'bħalissa ġisimha qed iżomma lura milli tista' tagħmel l-affarijiet li bil-limitazzjoni tagħha tista' tagħmel ma l-ġisimha tiżomma lura. Joanna tenniet li tħoss fuq spalli tal-pis finanzjarju u qed tiddependi fuq l-appoġġ tan-nies. Hija appellat li min jixtieq jagħti kontribuzzjoni biex itaffi dan il-pis jista' jagħmel dan fuq il-kont bankarju. Thank you. Għattihom kiss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.